The local traveller would like to thank Visit Gozo, Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Għandi memorji ta' meta kont żgħira, ġieli konna nqumu filgħodu kmieni, il-baħar kien ikun żejt u missieri kien jagħmlilna tlaqna lejn Kemuna u ommi kont tara malajr tmur tixtri żewġ ħobżiet tal-Malti tidlikhom bil-konserva u tlaqna lejn ċirkewa naqbdu d-dajsa għal Kemuna. Ġurnata b'dajv. Bejn Malta u Għawdex hawn ma' 30 diving center illi joffru courses mill-beginners sa dawk avvanzati. Id-diving tani perspettiva oħra ta' dawn il-gżejjer sbieħ tagħna. Hawnhu Jason Fabri, id-diving instructor tiegħi u diving buddy sa minn xi 20 sena ilu law. Inta tek ma jgħix tiddajvja? Le, madni ma jgħix niddajvja, sa kemm it-tieni qalbi nkompli. Very good. Isma' kemm minn fiċċija Malta d-diving? Ħafna jiġu minn madwar id-dinja kollha. So mill-Amerika, mill-Ewropa, mill-Asja, kulħadd ifittex il-Malta. U illum sa nagħmlu l-programm minn Kemuna. U ovvjament Kemuna għalkemm hija famuża ħafna mad-day trippers biex imorru hemm ġurnata jomu u snorkeling, hija wkoll famuża mad-divers. Kemuna qed eżatt bejn Malta u Għawdex u tasal għalija bil-baħar sakemm ma tħobbx tara mill-ajru fuq xi titjira lokali. Aħna llum tlaqna minn Noel Island u se nieħdu madwar 20 minuta biex naslu. Qed nikol tifriħa għax meta mmur diving nħobb noqgħod ħafifa. Mbagħad nikol ħafna wara għax jaqbdet ħafna ġruħ. Taħt din il-baga safra ftit il-barra mid-daħla għal Blue Lagoon hawn ir-wreck P31 patrol boat illi ġiet marqa fl-2009. Waħda mill-affarijiet importanti li dejjem sa nsemmu aħna hi biex l-impatt tal-uman dejjem ikun mill-inqas. Ġifieri waħda mill-affarijiet li qegħdin nagħmlu qabel ma ninżlu fuq ir-wreck hi illi qegħdin norbtu minflok nitfgħu l-ankra ħalli ma niddisturbawx kemm jista' jkun il-qiegħ u l-alka u dak kollu li jkun qiegħed fil-qiegħ il-baħar li qed iservi ta' dar għal ħut li jgħix hemm. Meta tilmaħ dik l-ewwel viżjoni ta' wreck taħt il-baħar mingħajr ma trid qalbek tieqaf għal sekonda. Hemm sens ta' misteru, imma jekk bħala karattru tkun tħobb tesplora din l-esperjenza totta lik. Oriġinarjament din l-opra tal-baħar kienet minesweeper tal-klassi Condor, mibnija l-Ġermanja tal-Lvant, li ġiet mibjuwa lil Malta fl-1992 mal-unifikazzjoni tal-Ġermanja. Hawnhekk kienet tat l-isem ta' P31 u intużat mill-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta għal 12-il sena. Waħda mill-operazzjonijiet li tibqa' mfakra għaliha kienet meta fuqha ġew salvati 251 immigrant li kienu qegħdin jerqu f'dajsa ta' 20 pied.
44 mil minn nofsinhar ta' Malta f'riħ ta' aktar minn forza 6. Ma' tmiem l-operat tagħha, l-Awtorità tat-Turiżmu ta' Malta xtrata biex tkun tista' tarraqa u sservi ta' sit ieħor illi jattira l-bwaddasa. Wreck once li tagħmel ċertu żmien taħt l-ilma issir reef artifiċjali. Reef artifiċjali jfisser li ħajġu il-colonizers, l-ewwel colonizers li huma l-pjanti, u mbagħad l-annimali li jgħixu fuq il-pjanti, l-herbivores, dawk jattiraw il-carnivores u għandek ċiklu marine cycle ta' min inizzel wreck l-ewwel ħaġa jgħaddi minn martirju kbir biex ingħadda fir-wreck. Hemm mijiet ta' eluf biex niżel, mijiet ta' eluf biex niżel wreck. Ġifier mhux qed ngħidu 100,000 euro, anka 200, anka 300,000 euro. Xogħol imur biex niżel wreck waħda. Għax hemm it-tindif, tittaqla l-magnet, tittaqla żjud, tittaqla ż-żeba, tittaqla l-bibien biex hemm ħafna xogħol. Permessi, impact assessments, kollox irid isir, imma once li dak isir u jitniżżel fil-baħar, it becomes an artificial reef. Għal ħafna divers barranin, l-arċipelago ta' Malta huwa l-aktar attrajenti għalihom minħabba l-ammont ta' wrecks illi għandna fosthom relitti ta' żmien il-gwerra. U b'viżibilità li kważi dejjem tajba, aktar u aktar jagħmilha il-fuq net fil-lista. Però din il-popolarità għalija ġib magħha responsabilità. Responsabilità biex nikkonservaw ħalli d-diving jibqa' sostenibbli. X'inhu xogħolna biex nikkonservaw dan illi qegħdin naraw illum li diġà għadu mhuwiex bħalma kienu 20 sen ilu. Ara l-ewwel ħaġa diffiċli ħafna tikkonserva xi ħaġa jekk ma tħobbix. Ġifieri l-ewwel irid ikun hemm in-namur, l-ewwel irid ikun hemm l-imħabba. Permezz ta' dan l-isport, scuba diving, ikollok relazzjoni mal-baħar. B'tali mod li ġo fik trawhem dik ix-xewqa li tikkonserva mhux għall-għada biss, għall-futur estrem, 10, 20, 30, 50, 100 sena oħra. Dak u mod wieħed ta' kif tgawdi kemuna. Minn barra l-baħar ta' madwara u l-famuża Blue Lagoon, hemm ukoll il-gżira nnifisha li nħoss li xilqilha ħarsien għal preservazzjoni aħjar. Minkejja li diġà saru sforzi mill-awtoritajiet u għaqdiet non-governattivi, xorta hemm spazju għal aktar fejn tidħol ir-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minnha. Għax ngħiduha kif inhi, kulħadd ikun jixtieq iħalli wirt lil uliedu. Dan hu wirt naturali li jista' jħallilhom memorji mill-isbaħ. Hawnhu il-mod ta' kif niftakar nimmur kemuna. Bluzzu ħelu miċ-ċirkewwa. Imma min jaf x'jgħid fuq għall-abitant tagħha u l-gwida tiegħi llum Salvu ta' Kemuna.
Salvu sar magħruf mad-dinja kollha minħabba żjara li kien għamillu l-vlogger internazzjonali Nas Daily. Meet Salvu. Hi, I am Salvu. I have the best home in the world. This is not his home. This is his home. It's an entire... Għal Nas din l-istorja kienet fost l-aqwa 5 stejjer umani tiegħu. Il-vlog ta' Salvu raw il-fuq minn 10 miljun persuna. And now his family is the only one living there For more than 66 years. Kif wasalna qudiem id-dar ta' Salvu sibna l-pulizija jistenna wara l-bieb. Tajt għamel xi waħda minn tiegħu. Ħsibt bejni u bejn ruħi. Il-pulizija kuljum tiġi hawn. Ma kux Malta eżaġerat. Eħe. Tiġi għaw il-pulizija biex għalfej biex taraw jekk Salvu xi kemm ħaġa ħażina. Kollox ma kollox. Għaliex tiġi l-pulizija speċi fuq Comino biex. Kollox, għal-kallin għal. Għax għawassa. Okay. Santa Maria mlassa. Tajjeb, u l-posta ġifieri tiegħek inti bil-special delivery minn il-pulizija tiġi. Li għax minn għawdex billi postman qatt minn ilhom antik jġibu għal-pulizija. Jafdaw fidel pulizija ktarija sigurta li jittra ta' salle. Żgur, mela, mela. Meta titlaq minn għawdex. Special service, proċess. Special service, Mela all right. ħanħalluk, xogħol. Thank you. Thank you very much. Ma għandek xi kont. Kontijiet kem trejt, l-allu għallera, mux kontijiet kiku, dawnu mal-kontijiet għargħom ta' dawlu tal-ilma. Ġifieri anki inti tħallas dawlu ilma. Bil-fors. Mela. Għaw għandkom servizz ta' dawlu tal-ilma? Kollox. Eżatt. Minti għamiltu mbagħad dik is-sistema biex tixrob minnha? Le, mux hekk propja, mux hekk propja. Dak dik il-binja li hemm fuq dak huwa tank riserva tal-ilma. All right. L-ilma jiġi permess li jitla mill-boreholes minn Comino u jiġi permess mill-water services għaddej pipeline jaqsam minn Malta, Comino u Għawdex. Okay. Biex meta jkunu rridu jagħtu l-ilma minn Malta lill-Għawdex jistgħu nkella minn Għawdex lill-Malta. Okay. Għax jiena kont naħdem water services. Illa, okay. Qed tifhimni? Jiena kont naħdem minn water services. U jiena ħdimt taħt ħuda kara, il-pulizija stess, li jiet il-water services ta' Għawdex. Tajba. Tifhem? Tajba. Umbat. Mbagħad jiena spiċċet pensjoni u pensjonant u da sekku. Imma l-kem Salvu pensjonant ma jfissirx li joqgħod il-ġurnata kollha bidejh fuq zaqqu, Salvu kapaċi jivvinta, iżarma, jarma u joħloq dak li jimmaġina moħħu. Bħal dajsa li taħdem bir-remote u bagi li taħdem permezz tal-enerġija mix-xemx. Dal-playground tiegħek hu it-toy shop. Parti minnu jemmek għandi garax ieħor. Għax jien għandi apparti hekk għandi dajsa. Dik bir-remote control u għax inti qed taħdem. Nirkab ġafija jien, nitlaq ġafija fuq bit-trailer, immexxi trailer bir-remote control minn ġal-dajsa, ninżel fis-slipway, ninżel ġal-ilma, nirreleżja minn mal-karru mingħajr ma mixen ġas push button, toħroġ id-dajsa, il-karru nibagħtu jipparkja fejn irrid jien, tifhem? Nitfieħ minn fuq id-dajsa stess u nitlaq. U x'in niġi lura, nistarti għal-karru minn fuq il-bahar, jen kun għandni bid-dajsa fuq il-bahar, il-karru jinżel għalija fi slipway, nidħol ġafija, u nitlaq l-dar. U dik kemm dum biex tagħmilha dil-biċċa tax-xogħol? Dik dimt xi 5 snin. U kellek tagħmilha minħabba Fimni, 5 snin kollha għamilta. Naqra, biċċa. Qed tifhem għax di mhux xi ħaġa ġi kienet ippjanata, għamil xi pjanta, kollox il-moħħ, mill-moħħ. Għandi bżonn nagħmel hekk, sa nagħmel, nġib dik, irrid nixtri dik, irrid nipprova dik. U niġri l-nulaw, qabel kont immur Malta, dak iż-żmien kollox minn Malta. Illum kieku internet u ġib u jaslulek. U l-karozzi, kif irnexxiel għax inti. Dan xajtu bl-internet ukoll minn China. Aw fuel ma jkoll fis-sensa biex tixtri l-fuel inti. Tiġibu minn Għawdex. Tiġibu minn Għawdex. Allura inti sibt soluzzjoni oħra kif tista' Jien tinsib dik is-soluzzjoni li tkun elettriku. Għax inti elettriku da dejjem għandek. Qed tifhimni? Allura għandi l-pannelli wkoll fuq il-bejt, qed tifhem għamilt il-pannelli. Allura qabattu ġibt l-ewwel ġib din. Mbagħad qegħdin kif ħanagħmilha taħdem jekk ma jkienx elettriku nista' naħdem. Għamiltela solar panel sarwa fuq.
Tifhem? Allora ħallija barra u tiċċarġja bis-solar panel. Daqsek, għax-xemx ma' għal-grazet għallaw. Xemx ma għandix problema, xi darba xi ġurnata mbagħad dik il-ġurnata qotri qed tistenna tagħmel ix-xemx biex titlaq. Ġid tagħmel. Forward, reverse. U ċavetta li ġala biex tixgħal ignition. Qed tifhemni reverse u. Ta' prozontuża li jien xtaqt insuq ftitux. Issa la qegħdin qed ngħidu kelma aħna għax issa hu wara ħalli ninsuqlu din il-golf cart. Issa jien ħantella fuq l-ajruplan, mhux vera Salvu. Tajjeb. Għax Salvu jħobb itira. Tajjeb. U inti dejjem xtaqt isek titalmu l-ajruplan. Minn dejjem kont li Altavija dik naqra nibqa' li naqra noqgħod naqra lura għaliex mhux daqshekk inħoss nisejb. Imma. Qed tifhem mhux bħall-art. Le, mhux bħall-art. Le. U forsi, imma mbagħad forsi inti wkoll issa li għamilt u li smajna li għamilt li ħadd il-passjoni li għandek tat-titjir. Le, eżatt. U qed ittajjar id-drones issa. Id-drones biss inħossni li ġrali żewġ accidents. Bihom? Ija, fid-drone. L-aħħar wieħed nħoss qalbi ħirġ nimmaġinani qiegħed hemm. Tifhem? X'ġarali? Dik li kienet tinkwitani. Ma qasbis naf x'ġara. U ma ġifieri. Inqata' kuntatt minn miegħi ma daqshekk u tliftu. Daqshekk. Issa jiġifieri hemm is-serjetà tkun taf fejn qiegħed morna nfittxuh ma sibniehx. Għata vija waqgħa l-baħar. U għandek wieħed tal-baħar ukoll? Għandi wieħed ieħor jista' jinżel il-baħar. Jinżel il-baħar. U mbagħad għandi submarines li huma droma taħt l-ilma. If you enjoyed watching my local travels around Malta, then make sure to give us a thumbs up, share and subscribe for more.